Arkeologi li kienu qed jaħdmu f'sit fil-bidnija rapportaw dak li hu maħsub bħala skoperta ta' sit ta' tfin ta' wara żmien ir-Rumani. Dan tħabbar fi stqarrija uffiċjali minn Heritage Malta li qalet li fl-istess sit instabu wkoll fdalijiet ta' minn tal-inqas żewġ persuni. L-evidenza arkeoloġika qed toffri tarif ġdid dwar l-iżvilupp storiku taż-żona u dawn is-sejbiet jikkonfermaw dak li hu magħruf minn sorsi mill-aħħar fażi tal-Medju Evu, prinċipalment li l-inħawi baqgħu jintużaw sew wara l-perjodu tal-Antikità Klassika. Minn binja b'absidi, il-konservaturi restawraturi kixfu saffi ta' ġibs imżejjem b'mod fin u b'reqqa kbira neħħew kull wieħed minn dawn is-saffi biex jiġi studjat u kkonservat. L-iskavi qed isiru fiż-żona fuq Burmarrat magħrufa bħala tal-Bidnija, fejn hemm bosta fdalijiet arkeoloġiċi u dan qed isir bħala parti mill-proġett Olea, b'kollaborazzjoni bejn Heritage Malta, l-Università u s-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali. Waqt żjara fis-sit, David Cardona, uffiċjal tat-taqsima tar-riċerka arkeoloġika ta' Heritage Malta, spjega kif din il-kollaborazzjoni itaġġiet biex jiġu dokumentati siti storiċi ġodda. Fil-fatt din il-kollaborazzjoni qed ittina l-opportunità li nikkollaboraw flimkien bħal entitajiet ma' studenti u speċjalisti oħra fil-qasam mhux biss fl-arkeoloġija, però anki fil-konservazzjoni, però qed ittina ċans ukoll li niftħu dan is-sit, niskopru dan is-sit ġdid li qatt ma kien ġie dokumentat qabel. Il-professur Nikola Zvella mid-Dipartiment tal-Klassiċi u l-Arkeoloġija fl-Università ta' Malta elenka li permezz ta' siti u kollaborazzjonijiet bħal dawn l-istudenti jkollhom opportunità unika jaħdmu f'sit storiku hands-on. Eżerċizzju intellettwali, dan mhux xi ħaġa li hija manwali biss, tgħin li jkollok il-manwalità li taf tħaffer, li taf tuża pinsel kif suppost, li taf tpinġi, taf tiddisinja, taf tieħu ritratti, imma wkoll li tkun qed tifhem dak li qed isir. U fil-fatt ħafna mix-xogħol tal-istudenti tagħna jinvolvi wkoll id-diskussjoni li ssir fuq l-iskaf biex nifhmu dak li jkun qed jinstab. L-evidenza misjuba f'dan l-istaġun qed tgħin lir-riċerkaturi jibnu mill-ġdid l-istorja soċjali u agrikola tal-inħawi u għaldaqstant ir-riċerka dwar is-sejbiet mill-iskav se tibqa' għaddejja.